Wara dan kollu jien bħalissa rrabjat, u rrabjat ħafna nkun onest magħkom. Irrabjat għaliex wara dak ix-xogħol kollu li għamilna, wara 3 snin jiena u sħabi tal-kabinett tal-grupp parlamentari tal-eżekuttiv l-amministrazzjoni intom delegati u l-frank conversations li jkollna were in a situation fejn minflok qed nitkellmu u niċċelebraw fuq l-affarijiet li tant għamilna u li se nibqgħu nagħmlu qed nitkellmu fuq il-Panama Papers. U xtaqt li iva nitkellem ftit dwar il-Panama Papers u ippreparajt ftit punti ma naħseb se nbiddilhom as I go along as well. Għax ġofija għandi isa ġlid interna, nkun onest magħkom, għandi ġlid interna fuq il-Panama Papers, għax parti minni tgħid isma' Konrad, inti m'għamilt xejn ħażin, jien dejjem ħdim tal-flusi, flimkien mal-familja tiegħi, għandi dritt nieħu ħsieb il-familja tiegħi b'mod legali ddikjarat. U dan huwa l-istess kliem li forsi tgħid lill-mara tiegħi meta nitkellem magħha. Min-naħa l-oħra qed inħares barra u qed nara rabja. Qed nara sense of anger lejn il-partit dwar dan kollu. Taf tkun perception, taf tkun verità. We cannot ignore that. We cannot ignore it, u iva, we have to address issues. Jiena min-naħa tiegħi issettjajt it-trust ġewwa New Zealand fuq parir professjonali. U mbagħad wara kumpanija ġol Panama li hija sussidjarja ġew New Zealand. Għaliex ħsibt li dik kienet l-aħjar ħaġa fl-interess tal-familja tiegħi. Xtaqt nagħmel ċertu investimenti, xtaqt li għandi proprjetà l-Ingilterra iva, noptimizja, nġib il-kera, nikrija, kont se niftaħ iva, kont bankarju ukoll għax kien hemm bżonn kont bankarju biex taħdem u biex tikri il-kera. Però qatt ma kelli skopijiet ulterjuri minn hekk. Jiena meta l-Prim Ministru ovvjament kien rad id-Draft Declaration of Assets, però mbagħad meta kien hemm iktar kwiri saqsini ċertu mistoqsijiet. Jiena kont ċar, qedlu Prim Ministru, jiena l-kelma tiegħi kelma ta' raġel. U l-kelma tiegħi hija li kontijiet m'hemmx. Beħsibni niftaħ iva kontijiet minħabba il-kera tad-dar u l-investimenti li xtieq nagħmel, però kontijiet m'hemmx u flus m'hemmx. U dik il-kelma tajtilu bl-ikbar serenità u dik il-kelma ġiet ikkonfermata wkoll mill-ICIJ, mill-Panama Leaks, fejn fil-waqt li għal ħafna nies madwar id-dinja qalu isma' nisnoti dal-persuna għandu tant flus li minn fejn ġew fil-każ tiegħi qalu iva l-verżjoni tiegħi hija kkonfermata. Hija family trust u trust huwa pubblikat, ġifieri tistgħu tħarsu lejn intom u taraw x'inhu l-oġġettivi, huwa fuq isem uliedi. Nassigurakom li kieku kont se nagħmel xi ħaġa leċita ma kont se nitfa' isem uliedi fuqha. U nifhem ukoll għalfejn Simon Busuttil jaħseb u jew ħaseb li kien hemm il-miljuni, għax da fil-Parlament li qalli li inti titfadal tikkrea dal-kontijiet għax hemm il-miljuni. U l-Prim Ministru qallu issa niftħu l-kaxxa biex naraw x'hemm. U jien nemmen għalfejn nemmen. Għax hu ħaseb li meta tagħmel kontratti kbar bħal tal-Power Station bħal investiment ġewwa tax-Shanghai Electric qed tagħmilha biex tieħu l-flus. Jien l-investiment għamiltu biex 320 miljun ġibtu għall-poplu Malti Wawċi biex inraħsu t-tariffi. Il-kuntratti tal-isptar għamilthom biex nagħti differenza l-ħajja tal-Maltin Wawċin. U kull proġett ieħor li għamilna u jistgħu jiċċekkjaw kull proġett jista' jduru d-dinja għax jiena bħalma tajt il-kelma lill-Prim Ministru nagħti il-kelma lilkom li l-leċitu, illegali mhux se jsibu assolutament xejn. Però nifhem ukoll li Gvern Nazzjonalista għamel żewġ power stations, l-ewwel waħda li kien bena id-Delli Marawan, sibnija ma tħallsitx, u apparti minn hekk, politiċi li kienu involuti dak iż-żmien kellhom fl-Iżvizzera miljuni kbar. Ġifieri nifhem għalfejn tisaqsi Dr. Busuttil. Però Dr. Busuttil ikkritikani on maybe my choices li għamilt, però mhux fuq wrongdoing ta' korruzzjoni. Għax dik ma naċċettaħiex u qatt ma għamilta u m'għandi bżonn nagħmilha. Laqqas noqgħod nikkritika hawnhekk jew nitkellem fuq il-Concrete ta' Mater Dei għax mhux il-waqt se jkollna ċans nitkellmu fil-ġimgħat u xhur li ġejjin dwar dan kollu. Li nista' ngħidilkom huwa li fuq parir tal-Prim Ministru iva tlabna żewġ audits, waħda hija indipendenti, an independent audit mand kumpanija internazzjonali li se tiċċekkja l-fatti u l-Prim Ministru jista' jissessjaw dak li qed xux vera. Jien il-kelma tiegħi li sentikom huwa li nassigurakom
li l-audit se tikkirjani għax jien ma għamilx assolutament xi ħażin minn għadha. U b'sens ta' responsabilità wkoll tlabt xi ħaġa li l-ebda deputat fl-istorja ta' Malta ma talab tax audit fejn jiċċekkjaw kull ass li għandek jaraw il-capital accretion tiegħu proċess komplikat għall-aħħar li nassigurak ħadd ma jkun jixtieq jgħaddi minnu. Imma jiena hand on heart I did the right thing u ħassejt li I should be scrutinized. Jiena jiddispjaċini u ngħidilkom li għax intom tant ħdemtu biex tkunu fil-gvern bħalma ħdimt jiena li qegħdin niġu kritikati dwar dan, jiddispjaċini għall-Prim Ministru għax tant għandu kudos, tant jaħdem, and he deserves to be right. U nirringrazzjahom tal-li kienu sounding board throughout u Lewis mod partikolari li nitkellmu ta' kuljum dwar dan kollu. Jiena inħoss li deċiżjoni għandu jħodhom il-Prim Ministru, l-audit jista' joħroġ, jara r-riżultati tal-audit, ma mhux biss. Il-Prim Ministru jista' jqis ukoll kif qal diġà il-kunsiderazzjonijiet kollha l-oħrajn. U d-deċiżjonijiet tiegħu joħodhom il-Prim Ministru u jiena bl-iktar mod umli nsi noqgħod għal kwalunkwe deċiżjoni li jieħu l-Prim Ministru meta jħodha. Qiegħed seren ħafna ma tkomx idea kemm jien seren u kuntent bħalissa inside me over the last couple of days qed inħossni ferm iktar seren. Irrid Malta aħjar u ikun x'ikun fil-futur ir-rol tiegħi nibqa' għaddej bil-xogħol tiegħi bħala deputy leader jew ministru jew ma nkunx jew ikun x'ikun fil-futur jien ħaġa li semmwetkom bħalma kont frontline fit-2013 fit-2018 frontline se nkun. Right. Huwa unur mill-ikbar li nservi lill-Prim Ministru, unur li nservi lilkom, unur li nservi l-poplu Malti Wawċi. Grazzi mill-qalb. Nassigurakom li għaldu ma jatmost u apparti minn hekk l-aħħar appell bħalma qal ħabib tiegħi Tony Abela, jekk Dr. Busuttil jitlob għall-firda, aħna mmorru għall-laqda. Jekk huma se jingħaqdu għalihom, aħna irridu niftħu il-bibien beraħ li għal-provokazzjoni back to the future, mhux back to the 80s, ankunu ċari. Il-poplu jrid jgħix fit-2015, fit-2016 fit-tkabbir ekonomiku, f'sens ta' serenità, f'libertà tal-espressjoni bl-akbar drittijiet ċivili li qatt kellna. Taqgħux għall-ebra provokazzjoni, ejja nkunu sereni u ejja flimkien nibqgħu nibnu l-pajjiż. Grazzi mill-qalb. Thank you.